35 minuta mindu beda jiġi interrogat mill-pulizija, Carmelo Ċantar id-Durga ammetta kemm il-darba l-qtil doppju fl-inħawi tal-Kunċizzjoni. Xedet dan l-ispettur stazzjonata fl-assa tal-Qawra Xejjen Manġon waqt li fawl 14 tal-qorti quddiem il-Maġistrat Estrid Mej Grima komplet tinstema l-kompilazzjoni tax-xhieda fil-konfront tad-Durga li jinsab mixli bil-qtil ta' Dennis Mifsud ta' 51 sena mis-Siġġiewi u Tentni Aġus ta' 57 sena mir-Rabat. L-ispettur Manġon xedet li waqt li kienet jiġi interrogat mill-pulizija id-Durga qal li fil-familja kien jinżamm fuq wiċċ l-idejn. Imbagħad deffeż dembu d-demonju u nbidel kollox. Komplet tixed li d-Durga qal li kien jiġġieled mal-qraba tiegħu imma wkoll ta' spiss ma' sieħba tiegħu Agnes. Mistoqsi mill-pulizija x'ħass wara l-qtil doppju li qed jiġi mixli bih. L-ispettur Manġon xedet li d-Durga qal xejn ma ħassejt u li wara madwar satejn beda jiddispjaċih għax fi kliemu kieku kien il-ġenna tal-art id-dar. L-ispettur Manġon ikkwotat li d-Durga jgħid ukoll li fis-saħna tad-demm tagħmel kollox u qalet li dakinhar tal-qtil stqar li ma kellux kuntatt ma' żewġ vittmi. Dwar l-arma li ntużat fir-reat li nstabet għadha mimlija, ix-xut qalet li d-Durga qal li s-senter kien ilu għandu u li l-aħħar li użah kien f'April. Qalet li mal-pulizija id-Durga metta wkoll li wara li kien lest kollox qabbat kamra qrib ix-xena tar-reat blajter u bid-diesel għax rid li ħadd ma jgawdi minn dawk li fi kliemu kienu l-affarijiet tiegħu. Mix-xhieda tal-ispettur Manġon ħareġ ukoll li d-Durga qal lill-ispettur li arrestah tfajtni ġo infern u li d-destin tiegħu li jbati. It-tlieta wara nofsinhar spikkat ukoll ix-xhieda tas-surġent tal-Pulizija Gary Sherry mill-iskwadra tal-omiċidi u xed dwar l-arrest tad-Durga qal li ġala darba kien fidejn il-pulizija. L-akkużat iddikjara li lil Dennis taħtir ġo rasu u mbagħad stenna lil Lentini ġej u taħtir bil-wieqfa u tnejn mal-art minn fuqu. Il-kawża ġiet aġġornata l-21 ta' Ottubru.